Is-sitwazzjoni f'pajjiżna dwar il-coronavirus għadha taħt kontroll. Dan sostnieh il-Prim-Ministru mix-xej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt intervista l-ħadd filgħodu fuq One. Dr. Abela tenna li flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa jinsab pożittiv bir-rata li bija qed jiżdiedu l-każijiet f'pajjiżna. Huwa fattwalment għamilna xi ħaġa li ebda pajjiż ieħor ma rnexxielu jagħmilha u ma ġrax f'kombinazzjoni għaliex jiena nemmen li anticipajna t-tellieqa meta ħad tibda u bdejna niġru qabel. Dak is-sigriet hemmhekk kien illi ma ħadniex approach illi iva dimmu xejn u lilna mhijiex se tolqotna. Le, konna proattivi, ma konniex reattivi, ma konna proattivi, ġifieri tlaqna niġru qabel il-waqt rajna isna sew x'kien qed jiġri. Kompla jispjega li l-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħdmu qatih biex isibu bilanċ bejn il-miżuri restrittivi u l-effetti negattivi li jġibu magħhom. Hemmhekk nirrimarka wkoll b'sodisfazzjoni li l-importanza ta' dan il-bilanċ. Nifhem illi kienet sogru erfajt ħafna piece ta' dik ir-responsabilità illi l-miżuri jingħata waħda wara waħda mhux kollox f'daqqa ma b'mod gradwali li tajna wkoll ħallejna ċertu libertà fin-nies illi fil-waqt li jobdu l-miżuri. Fl-istess waqt intuhom dik il-ftit tal-libertà illi jiena ma rridx ikolna sitwazzjoni li noħorġu u ngħidu ma kellna suċċess komplet fil-kontroll tal-coronavirus. Però jqumu problemi mediċi oħrajn fosthom problemi ta' saħħa mentali. Spjega li dan is-suċċess huwa grazzi għal diversi miżuri li l-Gvern kien kapaċi jantiċipa qabel il-firxa ta' dan il-virus. Tenna wkoll li ma rridx li pajjiżna jiġi f'sitwazzjoni fejn jagħżel min jieħu l-kura u min le. Dan huwa l-mod ta' kif qegħdin jintefqu l-flus fil-pajjiż. Jiena nixtieq illi wara li għaddi dan l-episodju kollu ngħidu nfaqna minna ċerta nefqa li ma kellniex bżonn nagħmluha. Imma ma rridx ninqabdu fuq sieq waħda li niġu bżonn l-apparat mediku, is-sodod, ventilators u niġu f'sitwazzjoni li jkollna nażlu bej pazjenti. Pajjiżi oħrajn ġew f'dik is-sitwazzjoni li tal-arma. Huwa ringrazzja lill-forzi tal-ordni kollha għall-ħidma kbira li qed jagħmlu b'dedikazzjoni u serjetà li ma bħala. U tara dak is-sens ta' dixxiplina illi akkaniti għall-ġurnata tax-xogħol. Dik xi ħaġa li verament ammirajt anke mal-mod il-mod kif titkellem il-mod kif jiddeskrivu s-sitwazzjoni il-ħidma tagħhom turi kemm verament il-forzi tal-ordni tagħna huma kburin b'xogħolhom. Hawnhekk insellem lill-forzi kollha tal-ordni tal-ħidma b'saħħ mhux biss il-korp tal-pulizija ma' l-forzi tal-ordni kollha l-armata civil protection. Il-kulħadd huma rridx nindividwalizza ħalli ma neskludi lil ħadd. Il-Leza, il-Red Cross, kull ħadd qed jagħmel biċċa xogħol eċċezzjonali. Huwa temm l-intervista tiegħu b'messaġġ ta' kuraġġ għall-poplu Malti. Illi jien irrid il-poplu Malti igawdi s-sajf. Għaliex lill-poplu Malti rrid narah kuntent, rrid narah pożittiv, rrid narah li jkollu target sabiħa li ħares għaliha, rrid narah illi l-poplu tagħna jkun jista' jirrilassa mela nieħu pjaċirien illi ngħid lill-poplu Malti qed imdejjaq ġoddar tiegħek. Le, jien irrid narah poplu Malti kontent, poplu Malti ottimist, u rrid nagħtih dak it-targets illi jista' jħares lejhom u li ngħidu li fiftit tal-ġimgħa oħra nkunu nistgħu nħarsu lura lejn dak li għaddejna minnu ngħidu Malta kienet mudell ta' kif isiru l-affarijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.